Il-bastiment tal-Ankurdi Oroplane Malta żda l-immigranti abbord għadhom jinsabu bejn sema u ilma wara li fl-aħħar sigħat kienu involuti fi kwistjoni diplomatika li ħolqot ferment kbir fl-Italja. Fil-fatt il-bastiment li kien fl-ibħra Taljani ma tħallix jidħol fil-portijiet. L-immigranti min-naħa tagħhom irrifjutaw li jinżlu biss in-nisa bit-tfal hekk kif l-awtoritajiet Taljani aċċettaw li jiġu evakwati biss żewġ titfal u l-ommijiet tagħhom minħabba raġunijiet umanitarji. Madankollu, l-immigranti ma xtaqux jinfirdu minn mal-qraba tagħhom. Abbord il-bastiment hemm mal-64 immigranti li issa jinsabu fit-triqithom lejn pajjiżna għalkemm sorsi fih dan il-Forzi Armati ta' Malta spjegaw ma' dan l-istazzjon li huma s'issat m'għandhom l-ebda ordni brabta ma' dan il-każ. Il-Gvern Malti għadu totalment sikjat fuq dan il-każ waqt li l-Gvern Taljan spiċċa fil-mira tal-aqdiet mhux governattivi li akkużaw lill-Ministru Matteo Salvini li umilja lill-immigranti imma wkoll sfrutta lil kollox u lil kulħadd. Dan waqt li l-NGOs appellaw lill-awtoritajiet Maltin għall-għajnuna fid-dawl li mistenni l-maltemp. Ir-risposta ta' Salvini ma damitx waslet fl-Italja ma tidħlux, il-portijiet magħluqa, kiteb fuq il-medja soċjali.